kemmu temp sabiħ illum hux emme. Is-sema blu, ix-xemx fitla, naqra frisk imma mhux wisq. Tgħid x'nistgħu nagħmlu? Immorru mixja fil-kampanja? Xi tgħid żejru? U mela, hekk nagħmlu? Ara, trid tgħid lil Elle u Ro jiġu magħna. Kemm inħobba l-arja friska tar-rebbija. Intom tidru tħobbuha wkoll. Toġobni l-ħdura tal-kampanja u l-fjuri kull kulur. Nieqfu ftit ħbieb. Għax jiena jgħid nimxi. Mhux sew, Intom ħfief u għandkom il-ġwienaħ. Jiena tqil u għandi biss żewġ saqajn. Iva, u żewġ idejn ukoll, imma dawk ma nistax intirbihom. Mela jien se nieqaf ftit hawn qabda l-fjuri sofor. Kemm mifuħu hux. Taf x'inhuma emme? Forsi Elle jew Ro? Ħadd ma jaf. Dawn ngħidulhom Frezi. Kelli nanna li kienet tgħid li meta żżewġet kellha bukkett minnhom. Kemm mifuħux. Dawk l-iktar fjuri li nħobb jien. Ħanara tafux ngħidulhom. Dak Narċis, drittu wieqaf, u jien ċert li jaf kemm huwa sabiħ. Araw kemm iħobb jiddandan. U hemmhekk hemm is-silla ħamra. Tlaqna ġirja saħdeha. Oj! Mhux sew titilqu qabli, Stennewni! Hekk tieħdu gost hux. Titqħu bija. Iviva, naf li ġejt l-aħħar. Paċenzja. U minnkom min ġie l-ewwel allura? Proset Elle. Issa ħannara tafx dil-pjanta x'inhi? Dik orkidea selvaġġa. Tista' tkun roża tagħti fil-vjola, imma wkoll bajdanija. Ma nafx intom x'tinnutaw li qisha forma ta' piramida. Dak fid-dloqqhom ngħidulu u jkollu fjura żgħira vjola. X'qed ixxomm emme? Dak li qed ixxomm huwa s-satar. Kemm ifuħ tas-satar. Għandek raġun tħobbu ħafna emme. Anki jien inħobb riħa tiegħu u t-toma tiegħu ma' xi salza jew insalata. Missa naħseb li aħjar immorru lura għax araw ix-xemx bdiet nieżla u r-riħa tas-satar fetħit li l-aptit. Ma nagħmlux tlielaq jekk jogħġobkom, nieħduha bil-kalma ħalli nara kemm tiftakru bil-fjuri u l-pjanti li rajna llum. Ejdli emme, tixtieq tagħti fjura lil Elle? Imma inti taf li ma nistgħux naqtu fjuri hux? Ma jien għandi idea. Nistgħu mmorru d-dar u mpinġula l-iktar fjura li jogħġbitek. Kemm taf tpinġi dik żgur se tieħu gost biha Elle?